Mela, suppost il-video kellu joħroġ il-bira għada ċoħra fil-axija u ma d-deċidejt li neħinsu l-lum ħalli dak li għandix naqla minn fuq l-iston kuna ilaw. U sfortunatament, l-lum naħseb sena t-pjaċir li dawk il-ħafna anti-McLaren fans li isegwu l-video tal-lejla illa li xandi x'nizvoka qabel xejn biex nibda nintroduċi l-ewwel suġġett li se niddiskuti kull ma se nurikom huwa dan li huma il-faqar ta' riżultati illi il-McLaren ġibna llum, Ricciardo l-11 u Norris il-15. Wirja oħra tat-tim tal-McLaren vomitevoli u nerġa' ntenni l-kelma vomitevoli imma nafx naħseb għall-ewwel darba kemm it-tim ilu fidejn Zac Brown u Andreas Seidel illum se jkolli noħroġ il-kanun lejn kulħadd il għaliex jien ma nistax nifhem x'ġara minn Spanja l-hawn. Kemm ilhom li ħarġu l-upgrades jew is-suppost upgrades tal-karozza fi Spanja morna lura iżjed minn il-granċ. U da qed nitkellmu fuq tim illi sa xarajn ilu kien qed jieħu l-podju ġewwa Imola. Imma jiena naħseb illi verament kull min jajjat a casa loro jinsteħed ħankun ċart. Għaliex qed nitkellem fuq sports dejjem voldiri kemm ilna li ġibna mela wara li jajjatna casa loro u ġibna d-doppjetta f'Monza Norris fotta kollox fil-Russja u t-tim qabad slide li minna tlifna t-tielet post. Min mindu l-McLaren ġibna l-podju fi Imola. Jien erġajt ħriġt a casa loro, l-Inter batijim wara titlef il-kampjonat ġo Bologna u l-McLaren qabdu nizla illi ormai qed kważi ħana żgħira nseħħilha free fall. Jien nixtieq inkun naf x'inhu jiġri ġewwa Woking. Il-għaliex maħniex qed nikkapitalizzaw għax orajt tgħidu li imma f'Baku daħħalt iż-żewġ karozzi fil-punti. Xorta ma kontx kontent f'Baku minn ra l-video ra kemm kont kontent. Voldieri, issa lil mill-fatt illi mbagħad Andreas Seidel qal dak l-aħjar li stajna nġibu, imma come on. Orajt, Norris kellu problemi bil-magna. Illum anke biex nwieġeb il-kumment li qed jgħid Bernard hawnhekk, pit stop ieħor laxxa mostare, voldiri, li tella fil-Norris diversi punti. Ma nafx, anzi kif se naraw iżjed il-qudiem għadna raba sa 15 oħra għax jiena nemmen li l-Alpin se jaqbżuna żgur f'Silverstone, żgur bħalma diġà development-wise qabżuna. Voldiri, ħallina ħafna mill-parentesi żgħira ħalli naraw naqra ir-riżultati tal-lum. U mbagħad se nkompli ngħid li għandi ngħid fuq il-kriżi McLaren. Mela, Verstappen jirbaħ it-tellaqa fuq Carlos Sainz, issa fuq dik se nitkellmu żjed tard, u Sir Lewis Hamilton spiċċa it-tielet. Russell ir-raba, Leclerc, Ocon u Alonso, Bottas u Zhou, Voldieri anki l-avversarji l-oħra tagħna fil-ġlieda r-raba post l-Alfa Romeo ħadu l-punt illum u l-10 post Lance Stroll illi qabeż propju lil Ricciardo fl-aħħar mumenti. Nerġgħu niġu għad-dunkwe u nerġgħu niġu għall-kriżi McLaren. Issa fuq il-timijiet l-oħra se nitkellem. Tinkwetawx. Minn Spanja l-hawn morna lura Voldieri x'ġara ma nafx li hu żgur illi at this point in time l-Alpin qabżuna bħala karozza
U nazzarda ngħid li l-Alfa u l-Aston Martin qed iħabbtu għamana wkoll fil-fatt ukoll nikkwota naqbel perfettament ma li qed jgħid Mark Trapani tellieqa ta' tqallih. Għaliex jien nippretendi illi nkunu b'mod konsistenti fil-punti. Issa inkella t-tweġiba hija illi l-McLaren ma qatajniex il-karozza dis-sena bil-fors. Għax dan l-unika mod kif tista' tispjega dal-diżastri li qed ikollna u f'Spanja konna lura u f'Miami l-istess, jekk il-memorja t-tini tajjeb ma place jgħinix lanqas. Fil-fatt Miami kienet it-tellieqa l-oħra li ma ġibniex punti. Fi Spanja ġibna l-punti b'karozza ma Richard underperformed. F'Monaco għamil tellieqa tajba Norris imma Richard għal darbohra kellna nċemplu l-takila visto. Parentesi żgħira fuq Ricciardo, it-tieni tellieqa illi ma aħjar minn Norris. Jiġifieri naħseb il-wake up kolli tal-mexxej fil-ġimgħa ta' Monaco servita xi ħaġa, naħseb illi wasal iż-żmien illi l-mexxej jagħmel wake up koll oħra jgħid il kulħadd fl-MTC u jgħidilhom this is not on. Jekk dejjem għall-inqas l-objettiv staġjonali li inżommu postna mal-ewwel erba' rridu nżommuh għax kif qegħdin l-Alpin se jaqbżuna żgur b'Silverstone u l-Alfa se jibdew ħabtu l-bib ukoll. Voldirina fil-fatt għandi xi ħbib tal-iżommu mal-McLaren fosthom l-istess mark li minn hawnhekk insellem illi tellieqa wara tellieqa nkunu qegħdin niżvugaw ir-rabja tagħna waqt matulhom bdejna ngħidu kapaċi anke nispiċċaw l-istaġun is-sitta li fil-fema tiegħi ikun falliment totali li nispiċċaw is-sitta u laqqas il-5 jiem mhu naċċetta. Bilħaq ma rridux ninsew illi fit-testijiet fl-ewwel testijiet ta' Barcellona kulħadd kien qed jgħid il-McLaren kapaċi tkun qiegħda tiġġieled b'mod regolari għal podi. Sabiħ ukoll wara l-wirja vomitevoli tal-lum għax ma tistax issejħilha mod ieħor. Jiena lija wirjiet bħal tal-lum huma inaċċettabbli mill-problemi tal-pit stop sa ma nafx x'inhu jiġri fil-karozza. Jiġifieri, u iva ninsab irrabjat u nkazzat għaliex jien ovvjament nistenna xi ħaġa iżjed mit-tim tal-McLaren. Però ħalli nagħlaq għalissa din il-parentesi għax xtaqt li naqlaħnu fuq l-istonku. Llum rajna nitkellmu fuq affarijiet naqra iżjed pożittivi. Llum rajna ġlieda sabiħa fuq quddiem bejn Max Verstappen u Carlos Sainz. Sainz kien sfortunat li għal ftit ma rebaħx it-tellieqa, fil-fatt id-distak kien vera wieħed minimu kif qed nurikom hawnhekk fil-grafika kważi sekonda, imma Verstappen irnexxielu wkoll iżomm il-karozza hemm biex rebaħ ukoll anzi il-5 tellieqa mill-aħħar 6 u nistgħu ngħidu hekk il-Max u Red Bull ħarbulkom eżis tifożi. Jiġifieri biex nuża terminu bit-Taljan se Atene jekk Ateni qed tibki Sparta mhux qed titħaq għaliex laqqas il-Ferrari Voldieri. Imma nafu wkoll li Leclerc kellu xi issues bil-power unit kellu jibda minn wara, riżultat tajjeb għaċ-ċali li rnexxielu jispiċċa fil-5 post. Imma insomma, ir-Red Bull illi kompla jurew illi bħalissa għandhom l-aħjar karozza fuq it-trakka minkejja kollox. Perez waqaf bil-problemi mekkaniċi ukoll jiġifieri ir-Red Bull qed ikomplu juru illi għandhom l-aħjar karozza qed naraw ukoll diversi kummenti dirħlin, Glenn Bilocca, Grande Max, Iva Grande Max.
din darba qiegħed juri iżjed biċċar li l-kampjonat ħaqqu jirbħu u għaliex prattikament s'issa qed jieħdu hands down. Ivan Paċ, karrettun, il-McLaren għandkom karrettun, 100% bħalissa karrettun għandna, m'hemmx kelma oħra Ivan li tista' tajtek, jien nixtieq inkun naf, nixtieq ftit tweġibiet fuqha mill-kbarat net. Vollieri. Imma insomma, biex nkomplu anke nitkellmu fuq it-timijiet l-oħra. Jiġifieri rajna battalja sabiħa fl-aħħar parti tat-tellieqa bejn Verstappen u Sainz. Issa lil mill-fatt li Sainz qed isuq ma' tim li minkejja d-differenza fil-klassifika eċetera, xorta għandu jitqis bħala rivali storiċi tal-McLaren. Inkun l-ewwel wieħed li nieħu pjaċir jekk Carlos Sainz jirnexxielu sa fl-aħħar jirbaħ dik it-tellieqa li naħseb ħaqqu wkoll. Wara dawn biex niġu wkoll għall-punt illi qed timmarkalna Giuseppe Maniscalco, is-Sur Weich irnexxielu jieħu it-tieni podju tal-istaġun, riżultat tajjeb wara diżastru fiżiku li Hamilton kellu fil-Baħrejn, din darba rnexxielu jispiċċa fit-tielet post, podju ieħor għal Mercedes, podju ieħor għas-Sur Weich, well done għal Hamilton li din id-darba żgur se jerġa' jieħu voti għoljin minn għandi. Russell kompla juri konsistenza kbira hekk kif spiċċa raba. Ma ninsewx illi sissa George Russell huwa l-unika sewwieq illi spiċċa tlielaq kollha fl-ewwel ħamsa, neskludu l-sprint race. Jiġifieri tellieqa tajba ħafna, fil-fatt ukoll hemm Joseph Calleja li qed jgħidilna l-ewwel straight fight li rajna bejn tnejn tal-Mercedes. Voldieri konferma tal-filosofija illi ġusta illi juri Toto Wolff meta jgħidilhom let them race, akkuntlarju ta' ċertu timijiet oħra. Voldieri mmorru lura sempliċement 15 ilu. Jiġifieri riżultat tajjeb ħafna għal Mercedes u fuq kollox għas-Sur Weich. Sewwieq ieħor illi ħareġ naqra nkazzat huwa qabel ma ninsa l-aktar leb veloċi ukoll u dina tkompli turi t-tellieqa pożittiva li kellu Carlos Sainz għaliex irnexxielu wkoll iġib l-aktar leb veloċi ħin ta' minuta 15.749 vollir minkejja kollox l-Ispanjol iż-żgħir għandu għalfejn ikun sodisfatt minn tiġrija pożittiva li kellu. Sewwieq ieħor Spanjol illi naħseb ħareġ naqra ddiżappuntat din id-darba huwa Alonso illi għamel ħafna proklami illi ser jipprova jaqla lil Max fit-tluq, Verstappen kellu tluq aħjar, mhux talli ma qalax il-Max talli spiċċa fis-seba' post wara sieħbu bord nistretta illi Alonso kien se jkollu jibqa' wara Esteban Ocon. Ovvjament il-diversi safety cars li kellna u diversi deċiżjonijiet strateġiċi li kien hemm forsi penalizzaw ħarira lil Alonso imma spiċċa bil-geddum ukoll għaliex ovvjament kellu jibqa' wara sieħbu. Wara dawk imbagħad kellna ż-żewġ Alfa Romeo riżultat pożittiv. Għat-timi tal-Svizzeru Guan Yu Zhou jġib il-punti għall-ewwel darba mill-Baħrejn, 4 punti oħra għal Bottas u Lance Stroll jieħu l-aħħar punt ta' din it-tellieqa quddiem in-nies tiegħu fil-Kanada Voldieri u f'Beltu għaliex huwa minn Montreal. Naħseb illi riżultat tajjeb ħafna u bla tlaq li ngħid illi naħseb ikollu huwa riżultat illi jirrifletti naħseb il-vera valuri illi hemm bħalissa bil-ground fit-trakka jiġifieri il-McLaren qegħdin is-seba' l-aħjar karozza. U biex inkompli nuri kemm vera qegħdin fi kriżi, ħin minnhom waqt it-tellieqa Norris beda jilmenta illi Albon huwa veloċi wisq għalih fuq il-Williams bir-rispett kollu lejn it-tim tal-Williams imma li nisma' lil Norris jgħid ma nistax naqbes Williams hija xi ħaġa illi
it-tini ftit ġewwa u li kieku naqra karattru żbukkat it-tipo Luka Mastrangelo l-YouTuber interista illum rajtu nintajjar il-platti imma lajna żbukkat daqshekk u inqas għandi flus x'naħli imma insomma dak li għandi xi ngħid ngħidu bl-istil tiegħi. Ejja ħallissa naraw ftit il-klassifika tas-sewwieqa. Max Verstappen il-lissa għandu 175 punt vantaġġ, anzi 175 punt vantaġġ ta' isu 49 punt, 46 punt fuq Sergio Perez, Leclerc issa jirsaq rib il-Mexico, wara dak id-DNF li kellu u s-sitwazzjoni hawnhekk baqgħet stabbli hekk kif l-ewwel 8 baqgħu bl-istess ammont ta' punti l-unika differenza hija li ċ-Ċali jersaq rib il-Mexico u l-bqija l-affarijiet baqgħu kif huma. Fil-kampjonat tal-kostrutturi u mbagħad ir-Red Bull komplew jaħarbu 304, 228 il-Mercedes, anzi għadna r-raba l-McLaren imma serħu raskom illi sa Silverstone l-Alpin ikunu qabżuna li 4 punti nemmen li jirkuprawhom sakemm mill-MTC ma rnexxilix insibu soluzzjoni għal problemi kbar illi għandna. Hija ħasra li qed ikolli nitkellem hekk fuq it-tim li nżomm jew imma ifhimni. Jiena dejjem tallimt illi dak li huwa abjad dak li hu iswed iswed hekk xi ħaġa ħażina I don't care trid tintqal without ifs, wens and buts. M'hemmx tagħmel issa nħarsu lejn il-Grand Prix ta' Silverstone nisperaw illi l-affarijiet imorru daqsxejn aħjar. Jiena naħseb illi dak kollu li kelli xi ngħid għattu. Issa bejn għada probabbli bejn il-lejla u għada dan il-video ser ikun fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube il għaliex ovvjament aħna bħalma jiġri s-soltu intellaw il-videos kollha fuq YouTube illi nxandru importanti li tidħlu hemm tafsu subscribe u taraw il-videos kollha li jkollna hemmhekk diversi kontenut li noħorġu sew dawn il-video rents li jkollna wara kull tellieqa, sew il-programmi kollha tal-intervista li kellna. L-appuntament tal-Kamra Sportiva magħkom issa ser ikun nhar l-erba' li ġej fid-9 fejn din id-darba minnhom se taraw lili imma ser taraw il-kumplament tat-tim tal-Kamra Sportiva illi wara staġun kollu ħidma naħseb illi intuhom naqra a night out jieħdu naqra pjaċir jitkellmu bejnietom bil-programm Verdet Finali, il-programm li ħajjippreżenta Mark Kembri se jkun programm kompletament fuq il-futbol fejn fih ukoll naraw naqra Mark u l-korrespondenti l-oħra tagħna James Side u Wayne Mikallef x'għandhom xi jgħidu fuq l-istaġun tal-futbol li għadu kemm intemm se jkun programm interessanti. Inħeġġiġkom biex issegwu, jien ovvjament se nkun qiegħed wara l-kwinti ma' din id-darba se nkun biss bħala direttur Valdieri mmexxi l-stream u ukoll naraw naqra il-kumplament tat-tim x'għandu xi jgħid. Jiena mill-bqija issa ser nqaf hawnhekk lejl ittajjeb il kulħadd grazzi lil kull min segwa din il-video rent nisperaw illi sa Silverstone li hija wkoll il-home race tal-McLaren l-affarijiet imorru naqra għall-aħjar u forsi insolvu dat-taħwit enormi u problemi fil-karozza li għandna. Il-lejl tajjeb u ħudu ħsieb.